Nsemmilkom merħba l-programm News.mt l-ewwel protagonist tagħna llum huwa Alistair De Gaetano. Dan huwa avukat, avukat li huwa fl-ispettru tal-awtiżmu u li skopra li jinsab f'dan l-ispettru tard ħafna fl-istudji tiegħu. Illum il-ġurnata hija tjuża l-fatt li jinsab fl-ispettru tal-awtiżmu sabiex jgħin lil ħadd ieħor. Se naraw kif. Iltqajna ma' Alistair De Gaetano, avukat ta' 32 sena li bħalissa qed itemm il-PhD tiegħu fi Trinity College Dublin. Kif kien Malta ltqajna sabiex niddiskutu r-riċerka li qed iwettha, iffokata fuq id-drittijiet ta' persuni fl-ispettru tal-awtiżmu. Fost oħrajn qed janalizza ġurisdizzjonijiet differenti sabiex isib l-aħjar prattiċi u biex jidentifika aspetti li hemm bżonn jiġu indirizzati. U bir-raġun għaliex Alistair jaf x'ifisser l-awtiżmu. Il-masters tiegħu għamilha l-Olanda u hemm kien jinnota ċertu affarijiet dwaru stess. Mela jiena x'ismu kont nagħmel masters l-Olanda, issa jiena kont naf illi x'ismu. Jiena dejjem kont nieħu gost involvi ruħi f'organizations differenti, però dejjem kien ikolli ċerti problemi jiġifieri x'ismu meta jitlu interazzjoni soċjali, per eżempju xi drabi, tifhem ir-regoli kif inhuma, imma anki meta jidħol per eżempju xogħol università, tipo inti il-mod kif tapproċċja ċerti affarijiet, il-mod kif inti per eżempju tapproċċja eżami, jew da kont naf li kien ikolli bżonn nipproċċja fejn mod differenti. Staqsina lil Alistair jispjega ftit aktar fid-dettall dak li esperjenza. Mela, jiena x'ismu fil-każ tiegħi dak li jidu sensory overload. Mela, inti, per eżempju, meta tkun madwar ħafna nies, jew inti tkun f'ambjent fejn għandek ħafna input, per eżempju jiena x'ismu, jiena jgħidu qiegħed f'post jew klassi kbira fejn hemm ħafna studenti, jew qiegħed f'post fejn hemm ħafna nies, per eżempju supermarket, dak li jara u forsi jħoss xi ħadd ieħor, per eżempju x'ismu tisma' nies jitkellmu, tara nies jiċaqgħu madwarek, jiena x'ismu ħossom ħafna iktar jiġifieri x'ismu mod intens. Li jiġrili nkun naf illi per eżempju jasal punt fejn jiena tipo x'ismu ma nistax nikkopja iktar. Għalkemm kienu ħafna drabi li ħassu ma jistax ikampa, Alistair b'xi mod irnexxielu. Kien tard fl-istudji tiegħu li ntebaħ li jinsab fl-ispettru tal-awtiżmu. U għall-ewwel forsi kien hemm min jgħidli isma' għax m'intix qed tistinka biżejjed, għax żin, jew da, mentri mbagħad jiena eventwalment indunajt wasalt f'punt qed nagħmel masters u x'ismu u ma stajx nikkopja mill-affarijiet. U hemmhekk meta kont l-Olanda kienu tawni ċertu mod ta' supports u mbagħad qalu li isma' inti qatt ħsibt fid-diagnosi ta' Asperger syndrome li hija ġifieri forma ta' awtiżmu. U jiena ġifieri x'ismu qudhom kont rajt xi ħaġa dwarha, però ġifieri qatt ma klikkja. L-Aspergers twassal biex dak li jkun isiba diffiċli jifhem sinjali ta' komunikazzjoni u dan iwassal għal ansjetà u konfużjoni. Wara li sar jaf li huwa fl-ispettru tal-awtiżmu, Alistair beda jaħdem biex ikun jista' jikkomunika aħjar. Titgħallem, jiena għamilt ħafna occupational therapy, allura pereżempju jispjegalek isma' non-verbal. Xi ħadd meta ma nafx pereżempju kont titkellem u jagħmel ċerta mossa jew x'ismu jitħaq ara switchu, irid jgħidlek hekk hekk jew hekk. U 70% tal-komunikazzjoni bejn nies hija non-verbal, jiġifieri mhux mitkellma. Jiena x'ismu fl-awtiżmu ħafna drabi ma taqbadhomx l-affarijiet. Jiena jrid tagħti xi ħaġa għajdli ċaru tont dik il-biċċa. Allura mat-tfal speċjalment, inti ma tidux induna, allura kulħadd persew jifhem ċajta, inti ma tifhimix. Allura rajdu il-Marija dak hemm slow, il-Marija dak hemm strab, inti ovvja mbagħad x'ismu kemm ċertu ammont ta' bullying għax inti tħossok issek inqataw. U ma ħossu inqataw, sempliċement kwestjoni li wieħed ma jifhimx il-ieħor. Alistair jgħid li wasal punt u kien hemm ġranet meta ħassu li ma setax ikampa mal-pressjoni tal-eżamijiet jew tax-xogħol, speċjalment meta kien ikun maħkum minn ħafna dettalji sensorjali. Iżda meta kien iħoss dan kollu, ħadd ma kien jinduna. Għalhekk kultant l-awtiżmu jissejjaħ diżabilità inviżibbli. Alistair irrakkontana li kien ta' spiss jisma' kliem bħal m'għandek xejn, għażin jew stramp, dan meta l-unika ħtija tiegħu jew ta' minnu fl-ispettru hija li jara l-affarijiet b'mod differenti. Mela jiena pereżempju għandu bżonn eżempju konkret. Ngħidu pereżempju meta tiġi għall-matematika jew inkella anki meta tiġi pereżempju x'ismu anki suġġetti oħra fejn għandek ċerti konċetti, pereżempju bħal-fiżika. Jiena nimxu ħafna bil-loġika, jiena spjegali
l-ħaġa hija hekk għaliex hekk. Ġirriferiet blamment titgħallimhom, imma jiena x'issmu niftakar pereżempju matematika kien dejjem ikolli problemi, isma' għaliex fil-homework mhux ser tajjeb, imma nagħmel sija mat-teacher pereżempju jismu u tgħidli isma' l-isser ara hekk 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 u hekk x'issmu. U dik id-darba li kon ġiet it-tieni fil-klassi, ġifieri sempliċement li x'issmu hija learning style differenti. Alistair jinnota li żminijiet inbidlu grazzi wkoll għal nies bħalu li bir-riċerka jgħinu biex iwasslu għall-bidla. Inti ma kienx hemm awareness dawk iż-żmien dak iż-żmien, issa jiena sa Luigi kont. Illum ġurnata naf fuq Esperg għandhom nies professjonisti, jiġifieri li qegħdin jgħinu l-istudenti hemmhekk, l-istess università, jiena pereżempju għalija dejjem kienet tkun tal-biża' illi x'ismu nidħol exam hall meta jruh u nagħmel finals għal-liġi. Issa veru kulħadd ikun stress, imma jiena għalija x'ismu daka anki pereżempju jinfetaħu jiena laqbib għalija x'ismu daqshekk jiġifieri x'ismu 10 minuti ma tistax tikkonċentra jiġifieri. Minkejja li żminijiet bidlu tiqpa ħtieġa ta' aktar kuxjenza, inqas stigma u aktar għarfien li f'din il-ħajja li bniedem ikun differenti mhix neċessarjament xi ħaġa negattiva. Ikun hemm iktar awareness għall-edukaturi l-ewwel nett imma kien tfal madwarhom u hekk inqasu bullying għax it-tfal x'ismu trawhomhom meta jkunu żgħar. Inti ovvjament tara xi ħaġa differenti il-marieda kemm hu stramp, mentri x'ismu meta jgħidu isma dawn semplicement diverġenza ta' normal, m'hemmx normal wieħed, hemm ħafna variazzjoni ta' normal u dik li rid nagħmlu, ma jien fl-aħħar mill-aħħar dik li nixtieq li kontribwixxi biex ikunhom qasam. Biex hawn Malta fred isiru iktar inklusivi x'ismu nibqgħu nibnu fuq li għandna u nistgħu wkoll ikunu mudell għal pajjiżi oħra għax għandna pajjiż żgħir. Fil-jiem li ġejjin ser ikun ippreżentata bozz ta' liġi dwar persuni b'awtiżmu fil-Parlament. Pajjiżna għandu opportunità ikun pionier anke f'dan il-qasam. Alistair spjega dak li qed iwettqu pajjiżi oħra. Inti għandek l-Ingilterra pereżempju, UK Autism Act, imma pereżempju tapplika biss għall-Ingilterra u għall-Wales x'ismu, bot li rata foqhom liġi għalihom, però l-istess. Inti pereżempju l-Ingilterra tapplika biss għall-adulti, ma tapplikax għat-tfal. Jew kellha l-Irlanda għandhom abbozza liġi, imma x'ismu hija sempliċi ħafna. Malta għandna abbozza liġi tapplika kemm għat-tfal kemm għall-adulti, imma x'ismu Għafas illi mhux biss ngħidu isma' qiegħ nagħmlu pjan nazzjonali ta' support għall-awtiżmu biex nagħmlu empowerment biex nagħtu iktar jiġifieri x'ismu leħen lin-nies fuq l-ispettru awtistiku, imma li wkoll ikun hemm kunsill ta' advisory council li jagħti pariri x'ismu lill-Ministru dwar din il-ħaġa fejn hemm kemm esperti. U kemm nies mill-qasam ta' soċjetà ċivili, jiġifieri kemm nies li ma fuq l-ispettru awtistiku kif ukoll ġenituri tagħhom għal dawk in-nies li ma jistgħux jitkellmu daqstant għalihom infushom u flimkien dawn se jagħtu l-esperjenzi tagħhom professjonali u personali. Bħala bniedem li hu attiv fi ħdan entitajiet fin-nazzjonijiet magħquda u anke fi ħdan entitajiet Ewropej Alistair jgħid li huwa kburi li huwa Malti. U jekk alla jrid x'ismu ninsaw kollu mudell bħal ma ġara jiena nieħu gost meta kull Irlanda. Għandha ħbib tiegħi pereżempju hija jaħdem fuq x'ismu gender identity rights, x'ismu l-identità tal-ġeneru. Illi kemm nixtieq kont Malti, għaliex x'ismu x'l-Irlanda huwa pajjiż konservattiv ħafna, x'ismu veru li issa minnhom li għaddew liġi ta' żwieġ indaqs, ma fuq il-rikonoxximent tal-ġeneru da ilu snin sħaħ jipprova jagħmel lobbying mal-Parlament Irlandiż fuq ċerti affarijiet għalli Malta għandkom liġi pinna fuq l-affarijiet u fuq l-awtiżmu jekk nistgħu x'ismu ovvjament hija liġi ta' qafas, jiġifieri se jkun ħafna diskussjonijiet minn dal-Kunsill ta' pariri, però jekk nistgħu jiġifieri nibdew minn hemmhekk pajjiż żgħar tant x'ismu nista' nagħtu eżempju u nieħu gost meta jiġu nies minn pajjiżi oħra jgħidu l-Marija Malta kif imixjin dak, hemm naħjina Malti u nieħu gost. Alistair għandu parir għal minnu fl-ispettru u anka minnu ġenitur. Minnu fuq l-ispettru awtistiku, x'ismu ju anki ġenituri li għandhom tfal ġew diagnose, l-importanti hu għadha illum il-ġurnata mhuwiex bħal meta konna qegħdin qed nikber jiena, ovvjament saru ħafna iktar avvanzi issa u nafu ħafna iktar dwar x'inhu l-awtiżmu u kemm hawn Malta jiġifieri hawn iktar support illum il-ġurnata. Però inti xorta waħda qasha biss għandek għalbidu tiċċaqla mid-dar, tmur fuq l-internet, ovvjament hemm ħafna riżorsi. Fl-aħħar saħaq fuq il-bżonn li niċċelebraw id-diversità. U l-awtiżmu hemm bżonn biss li nifmuh, nifmu li kulħadd huwa bniedem, ismu sempliċement li hemm id-diversità, għalhekk huwa spettru u darba li aħna x'ismu kun hemm dal-arfin u mbagħad u nibdew naċċettaw li x'ismu hemm diverġenza u mbagħad nistgħu nimxu minn hemm.
Il-mottana kif najdu happy birthday lil-Belt Valletta huwa bis-servizz illi imiss. 450 sena ilu twafqet il-Belt Valletta se natu ħarsa lejn żmien il-kavalliri u anka naraw mapep minn dak iż-żmien. Hija l-iżgħar belt kapitali fl-Unjoni Ewropea. Iżda hija belt kbira fl-istorja u l-kultura, tant li fl-2018 seġġor it-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea għall-kultura. Din is-sena l-Belt Valletta tala 450 anniversarju. Anniversarju li pajjiżna qed ifakkar bi kburija. Iżda x'wassal lill-kavalliri biex jibnu belt ġdida f'pajjiżna? Kif ittieħdet id-deċiżjoni? L-istoriku Emanuel Buttigieġ spiega kif qals minn twil kienet teżisti qasma fost il-kavalliri tal-ordni. Il-bidla fil-ħsieb kienet ir-rebħa tal-Maltin u l-ordni ta' San Juan fuq it-torok fl-assedju l-kbir. Il-kavalliri fis-snin ta' qabel ma fundaw il-belt fil-fertak kienu maqsumin bejnietom stess. Kien hemm min mill-bidurit li jkun hemm belt fejn hemm il-belt. Kien hemm min, inkluż de Valletta, li ħaseb li aħjar imorru x'imkien ieħor pal-tripli. Biss imbagħad wara l-assedju l-kbir kellek il-fatturi kollha biex setgħu timbena l-belt. U r-raġuni kienet li issa rridu monument li jfakkar dik ir-rebħa kbira u li minnha mbagħad jistgħu jibqgħu jiżviluppaw. Fuq l-għolja xi berras, il-bini ta' belt ġdida rrid jibgħat messaġġ lill-kumplament tal-Ewropa. Biex jimpressjonaw l-Ewropa u jagħmlu timbru li jisma' aħna għedin irbaħna dir-rebħa kbira. U ħanibqgħu niddefendu l-fruntiera Ewropea u Kattolika kontra l-għadu Musulman. Dik kienet il-viżjoni l-kbira li kellu l-Ordni ta' San Juan. Fit-28 ta' Marzu l-Belt Valletta għalqet 450 sena. Kien fl-1566 li tqiegħdet l-ewwel ġebla u minn hemm inbniet belt mis-Sinjuri għas-Sinjuri. Ġejna fil-Biblioteka Nazzjonali se nsegwu mapep u pjanti li kienu saru fiż-żmien li kienet qed tinbena il-Belt Valletta. Mappa li tieħodna lura għall-1563 sentejn bogħod mill-assedju l-kbir servit ta' bozza għall-post fejn il-kavalliri xtaqgħu jibnu belt ġdida. Fuq l-għolja xiber ir-ras, art ħirġal barra mdawra bil-baħar minn tliet naħat, Penisola. Interessanti l-fatt li fuq il-mappa jidru biss il-kelmiet La Nuova Città, sa dak iż-żmien l-isem kien għadu mhux deċiż. Kien wara l-assedju l-kbir li l-ordni ddeċidiet li l-belt il-ġdida għandha tissemma għal Gran Mastru La Valletta li mexxa lill-kavalliri u l-Maltin għar-rebħa kontra t-torok. L-inizjattiva ġibdet l-attenzjoni ta' prinċipijiet Ewropej li bdew jiffinanzjaw il-bini tagħha. Kellha tkun belt li tirrifletti l-ġid tal-aqwa familji Ewropej bl-arkitettura, id-disinn minn kull aspett. Tres u bosta idejat, però dawk tal-inġinier Francesco Lapparelli li kien mibgħut mill-Papa ta' dak iż-żmien u tal-perit Malti Gilormu Kassar kienu l-aktar li spikkaw. Fil-verità kellek ħafna imħuħ li f'matul iż-żmien tefgħu xi idea fil-borma biex ngħidu hekk. Jibqa' jsemma l-iktar Lapparelli l-inġinier tal-Papa li jagħmel il-pjanta li finalment ġiet aċċettata mill-urni li fuqha ġiet diżinjata l-belt. Però mbagħad kien il-Malti Gilormu Kassar illi għamel l-implementazzjoni, l-biċċa kbira tal-implementazzjoni ta' dak id-disinn oriġinali. Il-belt inbniet forma ta' gradilja bħala mezz ta' difiża biex f'każ ta' attakk l-għadu jinfirex. Ħarsa lejn il-mapeb, sena wara l-assedju ninnutaw li kienu diġà nbnew is-swar. Mappa oħra rari din id-darba bil-kulur u li saret fl-istess sena turi art vojta fuq l-għolja xiber ir-ras. 4 snin wara, ix-xenarju jinbidel, naraw belt kważi lesta. L-Ewropej kienu qed jirreferu għaliha bħala Valletta, nuova ċittà di Malta. Terminu li baqa' jintuża sas-seklu ta' wara, kif tixhed mappa tal-1620 li turi l-belt Valletta lesta. Mappa li saret taħt il-Gran Mastru Winja Kort li fi żmienu kien diġà nbena l-akwadott kif ukoll iż-żona magħrufa bħala il-Mandraġġ. Ma' żminijiet komplett tinbidel. Kif stqarret Giovanna Attart li ma' news.mt iċċelebrat 100 sena li għexitom il-Belt Valletta. Tiftakar l-inħawi ta' Strada Rjali f'Dari, il-post li kien frekwentat l-aktar mis-sinjuri. Il-Belt ma' kien iċċek, Belt ma' kien iċċek, jina niftakar għal-Belt Mutur Jala, sissa ma' rajtux. Taraċlem u taraċlaw. Il-Belt ta'
احنا بدهلينا البوتريال الانتيك نفتكر صديها هافنا البلد انكي ياو نحطانا فقصور بدل هافنا Issemmi l-port ta' Marsamxett il-post li ra l-bażi tal-flotta ottomana fi żmien l-assedju l-kbir. Il-post fejn l-Ingliżi kienu jżommu s-sottomarini fi żmien it-tieni gwerra, kif ukoll il-post fejn l-ewwel skwadra marittima tal-Forzi Armati ta' Malta ibbażat fis-sebgħinijiet. Iżda għal dawn l-aħħar mit-sena kien il-post li Giovanna Attart bleħen gburi sejjaħlu bħala dara u ma wrid ebda sinjal li beħsieba tiċċaqlaq mill-belt. Mittanilu, twilittaw fuq s-sur, un-isfera falla li minnaw noħroġ biex immur l-isptar ħammut. Minnaw noħroġ. Ħafna mill-bini li wettaq ġilormu kassar imbidel skont il-ħtiġijiet, madana kollu tħares fejn tħares biex imot għadek s-sib it-timbru li ħalla dan il-perit Malti. Il-timbru tiegħu kien li dal-diżin rinaxximentali li kien propju id-diżin tal-belt huwa l-epitomija ta' x'għandu jkun id-diżin rinaxximentali ta' belt. Implementaħ dik iż-żbuħija, dik il-perfezzjoni, dik l-eleganza li kien jitlob l-arkitettura, il-ħsieb inġinier ta' dak iż-żminijiet. Din hija ċitta umilissima, belt li ħafna jħarsu lejha bħala kapolavur ta' arkitettura barokka. Belt bi-storja li tiħdok lura s-seklu 16 għal-belt li toffri l-aqwa bini li jirrifletti żminijiet tal-lum. Tassew belt li tiħdok mixja f-sekli differenti. Jispiċċa dan il-programm u jibdew l-aħbarijiet, imma jekk tidu żommu ruħkom kontinwament, aġġornati nħeġġiġkom iżżuru l-paġna tagħna fuq Facebook. Dan il-programm u l-programmi kollha news.mt li xandarna sa issa jinsabu fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Jiena nirringrazzjakom tal-li kontu magħna l-lejla, nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba.